Min meta fetaħ iċ-Ċentru ta' Eċċellenza l-Kura tal-Għajnejn fil-Furjana f'April tal-2019 saru aktar minn 10,000 test għal kundizzjoni tal-glawkoma. Fil-fatt, fl-ewwel sena sħiħa minn meta fetaħ fl-2020 saru 1640 test. Is-sena ta' wara saru aktar minn 3300 test, fil-waqt li s-sena li għaddiet saru records ta' kważi 4000 test. Din is-sena sa nofs Marzu saru kważi 1000 test ieħor. Fix-xahar li jfakkar fil-kundizzjoni tal-glawkoma u l-importanza li jsir l-screening għaliha biex tinqabad kmieni, is-Senior Practice Nurse f'dan iċ-ċentru Bernice Mikallef spjegat li l-glawkoma tkun ikkawżata mill-pressjoni fl-għajn. Il-testijiet huma sempliċi ħafna l-iktar li nagħmlulek niċċekkjawlek il-vista kif inhi, ħaniċċekkjawlek il-pressjoni ta' għajnejk u nagħmlu testi ieħor dik li ngħidula l-visual fields biex aħna nkunu nafu f'liema stadju qiegħed u f'liema parti bdejna bażikament bħala l-ewwel test li nagħmlu. Ma jinvolvux uġieħ jew xejn, joħodlok madwar nofsija u din nofsija tista' ssalvalek il-vista aktar tard. Peress li l-glawkoma tagħmel ħsara fin-nervaturi tal-għajn tista' tikkawża biex wieħed jitlef id-dawl ta' għajnejh jekk ma jindirizzax il-problema mill-ewwel. Għaldaqstant jekk wieħed iħoss xi sintomi għandu jagħmel test mill-ewwel għaliex test tal-vista mhux dejjem jaqbad kundizzjoni bħal din. Ħafna drabi jekk inti tagħmlu għall-vista tan-nuċċali, ħajsirlek in-nuċċali. Ma neskludix li l-persuna min qed jagħmilu jista' jinduna bi problemi oħra, imma dan kollu l-screening meta inti tidħol fi programm ħajoffrilek il-vantaġġ li inti tħall ġo sistema. Nistgħu tuk in-nies huma dedikati apposta għandna minnu trejnat apposta biex jigwidak eżatt x'inhu l-aħjar li tagħmel. Iċ-ċifri ta' testijiet li jsiru f'dan iċ-ċentru juru kemm kien bżonn jus, b'mod partikolari għaliex tul is-snin naqqas il-pis minn fuq l-isptar Mater Dei. Mill-barra mijiet ta' appuntamenti kull xahar dan is-servizz tal-oftalmoloġija huwa aċċessibbli għal kulħadd. Fil-fatt kull min jixtieq jagħmel test kull ma jrid jagħmel huwa li jċempel iċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Furjana u jingħata appuntament. Il-pjan huwa li l-kura tal-prevenzjoni tersa aktar viċin il-komunità, anki permezz tal-bereġġ li qed jinfetħu f'kull lokalità fil-pajjiż. Aħna lantana u l-kemm jista' jkun nilqtu u niġbru iktar nies fejn jidħol il-kura preventiva. Għandna pjanijiet iktar il-qudiem, ovvjament biex niftħu iktar das-servizz u darba mmorru aħna fejn il-komunità fejn in-nies biex nilqu iktar kemm jista' jkun u nippromovu iktar dan is-servizz. L-appellu biex min għandu aktar minn 40 sena jiċċekkja għajnejh minn tal-inqas darba fis-sena u min għandu lil xi ħadd fil-familja li għandu l-glawkoma jew hu diabetiku jiċċekkja aktar ta' spiss għaliex ir-riskju f'dawn il-każijiet jikber b'10%.